Il-proposta tal-Partit Laburista ta' aktar spazji ħodor għal Malta u Għawdex Isbaħ qed tibqa' tirċievi reazzjonijiet pożittivi. Quddiem l-investiment propost ta' 700 miljun euro fuq medda ta' 7 snin, il-Professur Simon Borġ li hija lettur anki fil-liġi ambjentali fl-Università ta' Malta qalet li l-proposta hija waħda tajba ħafna biex is-siġar fl-urban jassorbu l-emissjonijiet u jkollna arja iżjed nadifa. Bħala ambaxxatriċi għall-bidla fil-klima, kull spazju aħdar huwa importanti għaliex jassorbi l-gassijiet serra u jiġġenera arja aktar nadifa, ikollok iktar ossiġenu, allura fil-qalba tal-postijiet urbanizzati li għandna jagħmel ħafna sens. L-ambaxxatriċi Maltija għat-tibdil fil-klima kellha kummenti pożittivi għal pjanijiet ta' parks u spazji miftuħa fil-qalba tal-komunitajiet, mod partikolari fir-Rabat Għawdex, Santa Venera, Birkirkara u anki il-Furjana. Quddiem il-proposta tal-Prim Ministru u mexxej Laburista li anki gvern ġdid jixtri proprjetà antika forsi b'xi ġodda fl-ibliet u l-irħula u jbiddilhom fi spazji għall-familja, il-Professur Borġ qalet li l-ħajja il-Maltin tista' tinbidel għall-aħjar b'dak propost. Bla dubju hija xi ħaġa tajba ħafna, nafu kemm hawn anki djar naqra antiki illi għandhom forsi ġonna pjuttost kbar, allura din tkun iktar mod kif inti wieħed jista' jgawdi dawn l-ispazji. U anki napprezzaw iktar dak li għandna fil-lokalità tagħna x'ħafna drabi, speċjalment f'lokalitajiet iktar urbanizzati, għandna tendenza li naħsbu li rridu mmorru x'imkien ieħor forsi iktar fil-kampanja biex ngħaddu l-ħin f'ambjent iktar nadif. Però r-realtà hi li nistgħu nfittxu dawn il-postijiet jista' jkollna din l-opportunità li allura nistgħu ngawduhom aħjar u ikunu iktar viċin tagħna mingħajr l-użu tal-karozza.